Iżda joġobni jerġa' lura mit-triq ħażina u jibda jgħix. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħut nixtieqilkom minn qalbi l-għodwa tajba, diġà ilna ġimgħa eżis ħut li bdejna dil-mixja tagħna tar-Randan Imqaddes, dan iż-żmien speċjali ta' grazzja. Eżis ħuti, Jalla ta' bilħaq nifmu li Jalla għandu ħafna grazzji, għandu ħafna doni li jrid jagħtihomna kieku aħna nifhmuhom u nixtiequhom u naċċettawhom. Dak huwa id-dover tagħna l-ewwel qabel kollox Eżis ħuti fir-Randan. Għalhekk aħna ir-Randan ngħidu li huwa żmien ta' talb, ta' penitenza u ta' karità. Għax dan huwa l-mod kif il-Alla ngħidulu jiena rrid nirċievi d-doni tiegħek, irridek tfawwarni bl-imħabba tiegħek, irrid li permezz tiegħi l-imħabba tiegħek tasal għand ħafna oħrajn. Ejjew għalhekk Eżis ħuti nitħejjew għal din il-qudiesa billi b'umiltà fi skitt ta' qalbna nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt, Mulej ħniena. Int li qalbek ħelwa wumli, Kristu ħniena. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal ruħ oħtna Loreta Vella. Nitolbu. Għamel Mulej li ħsiebna ikun dejjem f'dak li hu sewwa, ħanamluh bil-ħeġġa ta' qalbna biex aħna li mingħajrek ma aħna xejn isaħħilna ngħixu kif jogħġob lilek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ester. Is-Sultana Ester qabada biża' għall-mewt u fittxet il-ken tal-Mulej. Imbagħad talbet lill-Mulej Alla ta' Iżrael u qaltlu: Mulejja, inti waħdek is-Sultan tagħna, għenni għax jiena waħdi u m'għandi ebda kien ieħor ħliefek u bħalissa għaddejja minn periklu kbir. Sa minn tkun inti fi ħdan il-familja ta' missirijieti, jien kont nisma' li jint Mulej għażilt lill-Iżrael minn fost il-ġnus kollha, il-missirijietna minn fost l-antenati tagħhom biex ikunu l-wirt tiegħek għal dejjem u għamilt magħhom skont ma wedthom. Ftakar fina Mulej, uri ruħek fi żmien il-hemm tagħna u qawwili qalbi, sultan fuq l-allat u setan fuq kull seta'. Ed li kliem fuqtu fuq fommi għal qudiem l-iljun u dawarlu qalbu u mlijilu b'mibeda għal dak li ħada kontra tagħna biex isib tmiemu u kull min jaħsibha bħalu. Iżda lilna eħlisna bil-qawwa ta' jdejk u għenni li jiena waħdi u ma għandi lil ħadd ħliefek Mulej. Il-kelma tal-Mulej. Meta sejjaħtlek int weġibtni, meta sejjaħtlek int weġibtni. Irrodlok ħajr Mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nannilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Meta sejjaħtlek int weġibtni.
irrodluk ħajra t-tiba u l-fedelta tiegħek għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattarli l-qawwa f'ruħi. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Il-leminija tiegħek is-salvani, il-mulej iżom kelmtu miegħi, it-tiba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem la titlaqx emil idejk. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Gloria u tifħir li l-Kristu, Gloria u tifħir li l-Kristu. Oħloq fija qalb safja u Alla, rodli il-ena tas salvazzjoni tiegħek. Gloria u tifħir li l-Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: itolbu u jingħatalkom, fittxu u ssibu, ħabtu u jiftħulkom. Għax kull min jitlob jaqla, min ifittex isejb u min iħabbat jiftħulu. Minu dak il-missier fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla? Jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb? Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu lil uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar missierkom li hu fis-smawiet jagħti ħwejjeġ tajba lil min jitlobhomlu? Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din il-liġi u l-profeti. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna nqogħdu ftit bil-qiegħda naqsam magħkom ħsieb qasir kjoġobkom. Min minna eżis ħuti jaqla dak kollu li jitlob. Waħda mill-isfidi l-kbar, il-liturġija tal-kelma tal-lum, ġifieri l-qarri l-kelma tal-Alla llum, tippreżentanna waħda mill-isfidi l-kbar ta' min jemmen, it-talb, eżis ħuti. Fl-ewwel qarri tal-lum, pereżempju, smajna t-talba ta' Ester. Kien żmien il-poplu tal-Alla kien fl-eżilju, kien meħud il-bot, qatlu ħafna lowt u l-bqija ħaduhom skjavi. U dana ikun hemm is-sultan Nebukadnezzar, kellu reġina Vasti u dejn u għamel pranzu lil kbarat kollha tiegħu stidilna biex tiġu ma riditx. U neħħija mir-reġina u qisu tinfetaħ dan il-gap biex issir reġina ġdida. U kien hemm waħda minnu li dawn l-iskjavi Lut, din Ester, u tintgħażel hi bħal reġina. Mingħajr ma s-sultan kien jaf li kienet ġejja u xekk minn dan il-poplu li kien skjav qalb il-Babiloniżi u xekk. Jgħaddi żmien jilħaq xi ħadd ta' wara r-re bniedem ta' qalb ħażina, Mordekaj kien jismu, u dan Mordekaj jagħmel f'moħħu li jaqtol lil-Lut kollha. Sempliċement għax ma jadurawx l-Alla tfolozz u ma jadurawx ix-xbija u xekk tar-re kien hekk kienu jagħmlu f'dal-pajjiż. U din Ester wara li tsijuha li kien rabbija jgħidilha u jitlobha, tagħmel f'moħħha li tidħol quddiem is-sultan u titolbu li jaħles il-poplu tal-Alla. U qabel ma tidħol tagħmel din it-talba sabiħa lill-Alla li smajna llum mhux hekk. Talba ħierġa mill-qalb. Eżis ħuti naħseb il-kol kemm aħna xi darba tlabna xi ħaġa lill-Alla, derinna li din il-ħaġa hija tajba u ma qlajnijiex. U hemmhekk ma noqogħdux attenti eżis ħuti nidħlu fi stat ta' kuxjenza, ħanejdilha hekk, fi stat tar-ruħ tagħna li jista' jagħmlilna ħafna ħsara. Qisna nieħdu għalina, qisu jinbena ħajt
bejnna u bejn Alla u xek. Nibqgħu ngħidu t-talb, nibqgħu forsi mmorru l-Knisja, imma dik ir-relazzjoni ta' fiduċja, ta' mħabba bejnna u bejn Alla titkisser. U allura it-tema tal-qari tal-lum hija tema qawwija ħafna. Is-salm tal-lum infatti rrispondejna meta sejjaħtlek int weġibtni. U naħseb li kull wieħed u waħda minna ġiri jiġih forsi d-dubju. Alla dejjem meta nsejjaħlu jweġibni. Kif se naffrontaw id-diffikultà? Jiena din it-tweġiba l-Vanġelu tal-lum. Minu dak fostkom li jekk ibnu jitolbu biċċa ħobs sejjer jagħtih ġebla, jew jekk jitolbu ħuta sejjer jagħtih serb, mela missier ta' din id-dinja lill-uliedu għax iħobbhom ma jtihomx kull ma jitolbuh. U hekk Alla tagħna eżis ħuti. Mela l-ewwel ħaġa rridu nżommu f'moħħna eżis ħuti u ma ninsewwiex dejn. Li meta qed nitolbu aħna qegħdin quddiem Alla. Alla ħalliq tas-sema u tal-art. Alla li jaf kollox. Jaf kollox dwari, jafni iktar milli naf li l-nifsi. Jiena niftakar ftejn mill-passat, naf xi ħaġa fil-preżent u l-futur xejn. Alla jaf kollox. Ħadd daqs Alla ma jaf x'inhu l-aħjar għalija, laqas jien stess. Min jaf kemm il-darba l-Alla jiena nitolbu ġebla flok biċċa ħobs, jew nitolbu skorpjon flok ħuta. Għax naħseb li dik tkun ta' ġitalja, min jaf kemm il-darba tfal. Forsi jitolbuk sikkina, jew jitolbuk imqas. Ħadd tihulhom ma tihulhomx. Forsi t-tifel ikun għadu żej ma jifhimx għaliex ma tajtulux jibda jibkej jew t-tifla. Imma inti tagħmlu għal-ġid tagħha. Min jaf kemm il-darba aħna nagħmlu l-istess eżis ħuti. Allura żewġ affarijiet li importanti ħafna li nżommu f'moħħna. Ħafna nżommu f'moħħna. L-ewwel nett li ħadd ma jafna daqs Alla, ħadd. U t-tieni eżis ħuti li ħadd ma jħobbna daqs Alla. Allura falla rrid ikunna fiduċja għamja. Iva eżis ħuti fiduċja għamja. Għax inkella nitfixklu ta'. Jien li tkolli fiduċja li meta nitlob xi ħaġa l-Alla, naf kemm naf u naħseb kemm naħseb li taġit għalija, Alla jaf x'inhu l-aħjar. Infatti eżis ħuti nixtieqek illum nagħmel appell lilkom u lili magħkom ta' li qed ngħid jett għalija l-ewwel kemm jeħtieġ ngħaddu minn ngħidu t-talb għal persuni ta' talb hemm differenza kbira ta'. Kemm hu faċli eżis ħuti tgħid it-talb, tibda tgħidu brutina, il-preokkupazzjoni tiegħek tkun li taħles u tgħidu u x'hekk. Però fil-fatt dik il-komunjoni ta' Alla, jiġri Alla missieru jien ibnu jew bintu, u qed niftaħ qalbi miegħu u nħallih ikellemni eżis ħuti. Dik ma ssejrx. U jien nkun ngħid it-talb ma ssir l-ebda bidla fija. Mhux ta' bxejn Santa Teresa ta' Kalkutta kienet tgħid prayer without self-transformation is idolatry kienet tgħid Santa Teresa ta' Kalkutta. It-talb li ma jibdilekx huwa għad idolatrija qed tadur Alla falt. It-talb irid jibdlek bil-fors kikun talb veru. Allura fit-talb eżis ħuti, fit-talb, u din nagħmel insistenza kbira fuqha. Rridu noqogħdu attenti li mhux jiena irrid l-Alla jagħmel ir-rida tiegħi, imma jiena rrid ninduna li l-aħjar ħaġa li tiġrili f'ħajti lili hija li nagħmel ir-rida tiegħu. Għal ġiet tiegħi ta' mhux għax Alla irrid xi ħaġa minn għandi jew nista' nżidlu xi ħaġa, li jien l-aħjar ħaġa li tiġrili f'ħajti mhux li Alla jagħmel dak li rrid jien jew dak li qed nitolbu jien, imma li jiena nifhem li l-aħjar ħaġa li tiġri f'ħajti hija li jiena naraf x'irrid minni jew u nagħmel dak li jrid minni jew. Allura t-talb mhux jibda lil Alla, jibda lili eżis ħuti. Kemm importanti di. Kemm nies jitfixklu fil-fidi għax propju m'għandhomx dan ċar quddiem għajnejhom eżis ħuti. Kemm għandna bżonn nitolbuh il-mulej jagħmel minna irġiel u nisa ta' talb. Kemm għandha bżonn id-dinja tal-lum irġiel u nisa ta' talb. U taf kif tinduna li tibda ssir bniedem ta' talb meta jibda jirnexxielek toqgħod fi skiet quddiem Alla. F'kelma waħda ma tkunx ħsiebek f'sa tgħidlu int, ma jkun iktar ħsiebek f'sa jgħidlek hu.
Tiftakru f'ras ir-Randan fil-Vanġelu x'kien meta titlob toqgħodx tagħmel dan quddiem in-nies. Idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa għalaq il-bieb warajk u hemmhekk titlob il-missierek li jara dak li hu fil-moħbi. Eżis ħut it-talb ta' waħedna jagħmlilna ħafna ġejta. Meta nidraw nisktu quddiem Alla, it-talb ta' waħedna mhux bil-fors id-dar jista' jkun l-Knisja, mhux hekk. Imma talb ta' waħedna jagħmlilna ħafna ġejt, mhux separat mill-quddiesa, tifhmunix ħażin. Il-quddiesa tibqa' biex niftehmu hekk it-talb tagħna jrid ikun qisu rota ta' karettun, rota ta' karettun fin-nofs ikollha il-fulkru, taqla dak il-fulkru jiżarma kollox. Il-fulkru tal-ħajja tat-talb tagħna trid tkun il-quddiesa. Però mbagħad hemm aspetti ta' talb oħrajn. Fosthom mill-iktar importanti Eżis Ħuti din ninsisti ħafna fuqha huwa t-talb ta' waħedna fi skiet quddiem Alla. U jekk nagħmlilkom appell Eżis Ħuti. Jekk hawn xi ħaġa li jibżonn id-dinja tal-lum hija ta' rġiel u nisa li mhux jgħidu t-talb li huma rġiel u nisa ta' talb. Ejjew nitolbuh bil-qalb il-mulej biex ikunna fiduċja kbira fih li dak li jridu minna u l-akbar ġid tagħna li ħadd daqsu ma jħobbna, ħadd daqsu ma jafna. U allura ma jkunniex preokkupazzjoni fit-talb ngħidulu x'għandna bżonn. Il-preokkupazzjoni tagħna fit-talb tkun li niskopru x'irrid minna, ngħidlu hawn jien mulej ġej nagħmel ir-rida tiegħek. Mu bil-bieqfak jiġobkom? Ħuti Eżies, namlu kuraġġ bil-kliem tal-mulej fl-Evanġelju li jħeġġiġna biex nitolbu u naqilgħu, infittxu u nsibu, inħabtu jiftħulna. Għar-reliġjużi rġiel u nisa li fil-monasteri tagħhom joffru ħajjithom billi jitolbu għal ħtiġijiet tal-Knisja u tal-bnedmin kollha nitolbu ismana għal dawk li ma jafux bejk imma jfittxu l-verità kif jafu huma biex jaslu għad-dawl tal-fidi nitolbu. Għal ġenituri biex ikunu l-aħjar għalliema ta' wliedhom bl-eżempju ta' ħajja ta' talb u fiduċja fil-providenza tiegħek nitolbu. Għalina biex ma ninagħlqux fl-interessi tagħna meta nitolbu imma ninfetħu wkoll biex nitolbu bi spiritu universali nitolbu. Hekk nidulu grazzi bil-qalb il-mulej tal-Papa Franġisku llum huwa 12 l-anniversarju minn meta laħaq Papa. Għandna bżonn ħafna nitolbu għalih tal-barkit kbar jalla sewwa fuq id-dinja u fuq il-Knisja permezz tiegħu. Nitolbu ħafna għalih biex il-mulej irodlu lura saħħtu. Nitolbu wkoll għall-Knisja f'dan iż-żmien tar-Randan, fis-sena tal-Ġublew, f'din is-sena tal-vista pastorali fid-Djeċużi tagħna biex il-mulej jitfa' fuqna u fuq id-dinja kollha x-xita tal-grazzja tiegħu u nibqgħu nemmnu li l-grazzja u l-imħabba t'Alla u mikbar mid-drub u mill-ħażen u mid-dlam li donnu tant sfiq u tant ixteret fid-dinja tagħna, nibqgħu nemmnu bi sħiħ fil-qawwa ta' Ġesu. Nitolbu għalikom eżis ħutna anzjani morda u persuni bi bżonnijiet speċjali u għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, għalikom eżis emigranti tagħna, nitolbu għalikom li titolbuna nitolbu għalikom u għalikom li teħtieġu t-talb tagħna ma ninsaqat persuni li forsi għaddej minn xi mument mudlam tal-ħajja xi mart mentali, xi depressjoni jew xi diffikultajiet oħra. Biex ma naqtawx qalbna, Alla jħobbna, Alla magħna u biex nkunu aħna eżis ħuti li nwasslu l-imħabba t'Alla lejn xulxejn danu fil-qofol ta' dak li rridu nagħmlu fir-Randan. Il-qofol mhuwiex il-penitenza, il-qofol hu li nikbru fl-imħabba tagħna lejn xulxejn u nuru l-imħabba t'Alla lejn xulxejn. Ejjew fi skiet mill-mulej nofrulu it-talba personali tagħna. Inroddulek ħajr mulej għal-fedeltà u l-ħniena tiegħek, ilqa' dawn it-talbit tagħna li qegħdin insejħulek
u nitolbuk tismana bi Kristu sirna. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u l-bejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kifu jissieħeb magħna fin-natura tagħna bnedmin. Imbierek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana, mulej Alla tagħna, qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn żuniti bid-drub tiegħi neħili. Itolbu ħutej biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talbum li tagħna ilqa l-offerti li qegħdin nagħmlulek u reġġa' lura lejk il-qlub tagħna l-koll bi Kristu sirna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bitta kejs ta' ġisimna, int rażżan fina d-drawwiet ħżiena, terfalna rruħna lejn is-sema, tqawwi fina d-drawwiet tajba u troddinna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu sirna. Bih ifaħħru l-kobor tiegħek l-anġlej, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-koll ferħana ifaħħruk is-smawiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u bil-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek missier
il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħ oħtna Loreta Vella. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti fit-talba Ewkaristika jekk innotajtu l-aħħar parti tagħha, nitolbu ħaġa waħda biss għalina lil Alla. Ara, ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Għax wara kollox dak li nitolbuh il-Alla ra kemm nitolbuh affarijiet. L-iktar ħaġa importanti hija dik, eżis ħuti. Tagħna r-rigal tal-ħajja u l-eżistenza. Warajh l-iktar importanti u xek li nkunu miegħu għal dejjem. L-affarijiet l-oħra importanti ma jgħaddu, allura mhux importanti wis. Jalla fit-talb tagħna nifhmu li l-ikbar rigal u l-iktar ħaġa għażiża li jixtieq jagħtina Alla huwa li nkunu miegħu u ngawdu għal dejjem. Ejjew ngħidu t-talba tal-missierna li hija t-talba tal-uliet lill-missier tagħhom. Ngħidu bil-qalb flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. U la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimulaqda li inti trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu l-ħaruf talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, żdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem.
jinġejt imsilla u l-ejjam il-ġdid kellek bżonn xi ħaġa u ċħaddilek għalija jintkom tibni jimmissirek il-marza ftaħt liġenni ma sarajtek o poplu tiegħi ejd li fiex qatt inqastek jiena għalik jien ġejt imsalla dur l-ejjam il-ġdid qalbek sobina. Ejjew nqumu bil-wieqfa isħutu nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu msallab u nsermulu bil-qalb. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nadurawk, o Ġesu imberkuk. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dawn il-misteri qaddisa biex isaħħu fina t-tiġdejt tagħna, għamel jkunu għalina ta' fejqan għalissa u għalli ġej bi Kristu siedna. Ħanejdu bil-qalb 3 Ave Marijiet lill-Omna Marija ta' Pino l-lum kif talbitna jifġieħ 3 ijiem lill-ġisem tagħha dan fil-qabr u nixtieq nofruhom biex f'Malta u Għawdex tagħna fid-dinja kollha ikun hawn ħafna rġiel u nisa ta' talb wara kollox dak li għandha bżonn id-dinja. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalf fid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pino sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll. Il-Madre